Atmosfera ta' ferħ u sens ta' gburija fost il-Mostin. Dan hekk kif nhar il-Ħadd il-Knisja Imponenti tal-Mosta se tirċievi t-titlu ta' Bażilika. Ix-xewqa kienet ilha hemm biex dik li sa issa kienet santwarju, issa ġġor it-titlu tant prestiġjuż ta' Bażilika. Fl-aħħar sigħat fil-Knisja tal-Mosta kien hemm attività ma taqta' xejn bin-nies li jaħdmu fil-Knisja entużjasti lkoll jippreparaw għaċ-ċerimonja pompuża tal-Ħadd. Is-sakristan Charles Xkembri spjega t-tibdili strutturali li qed isiru fil-Knisja. Kellu jiġi mibdlu l-artal li tisir tal-irħam biex jiġi midluk mill-isqof fil-konsagrazzjoni li sa ssir nhar-10 ta' Awwissu. Imbagħad l-inbidel l-artal inbidel l-ambone u nbidlet is-sedja. William Muscat li jaħdem qatih fil-parroċċa spjegalna l-proċess rigorus li għaddiet minnu biex nhar il-Ħadd jinqara d-digriet tal-Papa biex il-Knisja tal-Mosta ssir bażilika minuri. Il-Knisja l-parroċċa tipprepara dossier dettaljat mela edited report fuq il-parroċċa, fuq il-Knisja, it-teżori li jżejnuha, id-dimensions tat-tempju li hu, l-okkażjonijiet importanti minn żara, il-visitors book, etc. Imma mbagħad kien hemm bżonn li nimlew questionnaire mill-Vatikan. Ma dan l-istazzjon tkellem ukoll l-Arċiprit tal-Knisja tal-Mosta Dun Bastian Caruana li magħna saħaq kif il-Vatikan studja bir-reqqa li l-liturġija espressa fil-Knisja Mostija taqbel mat-tagħlim tal-Kunċilju Vatikan it-Tieni. Saħaq li dan it-titlu jitfa' responsabilità akbar fuq il-fidili nsara Mostin. Naħseb li l-impenn anka impenn fir-rigward tal-fidi fost il-poplu Mosti għandu ikun iktar qawwi. Per eżempju, il-fatt li hija Bażilika Minuri tal-Papa jitlob ċertu impenn li mhux biss inkunu nafu iżjed it-tagħlim li jagħtina l-Papa, imma li nistudjaw sew u nippruvaw ngħixuh. Ma setax jonqos li nkellmu wkoll il-Monsinjur Giuseppe Karabot, eks arċiprit li ħadem għal snin twal fil-parroċċa tal-Mosta, u magħna saħaq fuq l-umiltà u kif lilin mit-titli il-Knisja tista' tferraħ dawk l-aktar xkejknin. Bla dubju li tibda tissejjaħ Bażilika hija xi ħaġa sabiħa. Però nammetti s-sentimenti tiegħi. Jiena kienu iktar dejjem jissodisfawni dawk il-kongregazzjonijiet kbar mimlija l-Knisja, speċjalment bit-tfal. U fil-waqt li l-Knisja tal-Mosta tkompli tħejjal dan l-akbar avveniment fl-istorja kolorita ta' din il-parroċċa, is-sakristan li omru żmienu jaħdem il-Knisja stqar s-sodisfazzjon tiegħu. Jiena iljaw ħalmetlek 45 sena, ħdim tal-inkoronazzjoni li kienet saret fis-75 u issa ħdim tal-din li sa ssir dal-waqt. Jiġifieri żewġ okkażjonijiet prominenti.